Dottor Piscopo, fil-post li għamlet il-Sindku ta' San Paolo il-Bahar, hija tennit li inti sa mill-bidunet u rejt biċċar li ma tridx taħdem magħha li qatt ma tipparteċipa f'dak li kien qiegħed jiġi organizzat mill-istess Kunsill, li inqast milli tattendi nofs il-laqat li saru mill-elezzjoni tal-lum u li meta attendejt l-attendenza tiegħek ma kienx jew kompleta jew tlaqta xi raġuni f'nofs il-laqgħa jew f'biċċa minnha. Tinnega jew tirribatti għal dawn l-akkużi? Fuq il-kwistjoni l-ewwel waħda li jiena ma rridx naħdem magħha mill-bidunet din hija gidba mhu veru xejn. Anzi, jiena ili nikkontesta l-Kunsill Lokali ġewwa San Paolo il-Bahar għal dawn il-żewġ leġislaturi din u ta' qabel fejn kien hemm maġġoranza laburista. Qabel ħdimt ħafna, kien is-Sindku Rejta Bonelli tani l-opportunità li naħdem għalla volja li kont membru fil-Partit Oppost, fil-minoranza, ġifieri li ma rridx naħdem magħha hija xejn farfetched, anzi, naħdem ma' kulħadd dawk il-kunsilliera li huma tal-età tajba jridu jaħdmu għal ġid tal-lokalità, jiena lest li naħdem magħhom. U anki issa fil-ħajja tiegħi lest li xorta nibqa' naħdem għal ġid tar-residenti. It-tieni punt fuq l-attendenza tiegħi huwa veru illi ma attendejtx għal ċerta ammont tal-laqgħat, dak li huwa iswed ngħidlu iswed, biss titara minn fejn ġejja. Li ġara huwa illi jiena mill-bidunet bdejt inħossni urtat ta' kif is-Sindku bdiet tatteġġa ruħha mal-maġġor parti tal-kunsilliera anki mod speċifikament miegħi fejn anki l-mod kif nindirizza punt il-mod tagħha kien dispreċċattiv fil-konfront tiegħi u kunsilliera l-oħra jafu b'dan. Allura awtomatikament ġibek daqsxejn konxu tgħid tisma' jiena alright nattendi għal laqgħa tal-Kunsill biss meta tara dak l-attaġġament tagħlek qalbek. Biss żammejt sod din ir-riżenja ma ħadtix b'mod ħafif ngħidli, provajt nissapporti tul ta' żmien, tajt kritika kostruttiva, mhux kritika illi rrid biss inkisser, ma kellix interess. Fil-fatt għalhekk domt ma tfajt ir-riżenja tiegħi għax tajt iċ-ċans darba, tnejn, tlieta, meta ma rajtx riżultati, allura ma rridx nitħaq bija nnifsi iktar minn kulħadd u nibqa' nopera taħt il-kappa tal-Partit Nazzjonalista. Taħseb li din is-sitwazzjoni żvolġiet riċentament tal-aħħar ġimgħat għaliex l-istorja ftit ilu ħarġet dal-ftit iva. Din hija storja li għaddejja. L-istorja ilha għaddejja, kien hemm diversi tentattivi minn naħa tagħna illi rresqu l-elementi tagħna, struttura fil-partit fejn stajna nsemmaw leħinna kien hemm biss kienu limitati ħafna meta inti tiltaqa' ma' persuna darba darbtejn tlieta u ma jsir xejn, anzi l-affarijiet jibdew jidhru illi ġejjin bil-kontra, tgħid mela dak li qed tixtieq twassal mhux tal-li mhux qed jinstema' imma qed jiġi l-kontra. Allura tibda tgħid isma' there's something wrong u allura ma nkunux nistgħu noperaw, ma nkunux nistgħu naħdmu għal ġid tar-residenti. Meta l-interess ta' min ikun qed imexxi ma jkunx paralleli ma' dak l-interess tar-residenti, prioritajiet jiġu imħawdin, jekk hija priorità ta' tindif tal-kriminalità fil-lokalità, priorità illi meta resident, sempliċi resident jikkomplejna jagħmel complaint mal-Kunsill u dan jiġi totalment ignorat. Dawk huma prioritajiet qabel ma jiġu affarijiet oħra li huma bżgħar fl-għajnejn. Allura meta tara l-prioritajiet ikunu mħawda mit-tmexxija, allura mbagħad tibda taraf iktar minn qatt qabel illi hemm xi ħaġa ħażina. Mela, Sur Vella, is-Sinjura Gallia akkużatek inti li ħadd deċiżjoni meqjusa bħala waħda kontra l-lokalità
u kontra residenti tal-istess lokalità. Waqt li fl-istess ħin inti użajt kliem mhux xieraq u aġixxejt mod li mhux ta' rispett lill-Kunsill. X'deċiżjoni din kienet? U taħseb li taqbel magħha li kienet kontra l-lokalità? Totalment ma naqbilx magħha ma' fatt li jiena ġejt biex inservi l-residenti u l-lokalità. Ġifieri ma jistax ikun li jiena qatt darba noqgħod kontra residenti li jiena ġejt biex inservihom. Il-problema li jien ma qbilx huwa l-fatt kif ġie ppreżentat il-rapport fuq il-mejda tal-ingaġġi. Jew naħdmu għal-lokalità vera għal-ġid ta' residenti, jew inkella ħanpoġġu l-affarijiet fuq il-mejda, ġastarti fuq il-mejda u nivvutaw magħha. Li jien totalment dik ma qbilx magħha. U minħabba l-fatt li wasalt id-deċiżjoni fejn ħadd li jiena rreżenjajt b'mod indipendenti. Nixtieq inżid ukoll ma' dak li qal Joseph illi meta jitqiegħed rapport fuq il-mejda tal-Kunsill jew mozzjoni tal-Kunsill, aħna nevalwawha mill-bidu sal-aħħar mhux naraw l-outcome biss. Jiġifieri aħna meta votajna kontra jew astjenejna fuq dawn il-mozzjoni li għaddiet is-Sindku, derilna li ma kienx għal benefiċċju ta' residenti illi nivvutaw favur dawn il-mozzjonijiet. Kien hemm żewġ mozzjonijiet li kienu importanti fuq l-ingaġġ tal-iskrivana u fuq il-tender ta' tiżjin tal-miliet. Aħna ovvjament kemm jien u kemm Joseph u kien hemm kunsiller oħra li votaw bħalna, jiġifieri mill-Partit Nazzjonalista, illi derilna illi il-proċedura li ttieħdet biex joħroġ it-tender tal-tiżjin tal-miliet, aħna ma konniex kontra li nżejnu l-lokalità tagħna, anzi aħna bdejna minn Marzu ta' dis-sena biex ma jiġrilniex bħas-sena ta' qabel niġu fl-aħħar xhur u kulħadd ma jaf se jaqbad jagħmel. Biss inħela ħafna ħin minn Marzu sa Novembru, ġiet mozzjoni f'Novembru fejn ma kienx għas-sodisfazzjon tagħna kif inħareġ tat-tender. Sindku sejħetilna għaltilna ismani issa wasal iż-żmien illi nagħtu it-tender tat-tiżjin, imma derilna illi l-mod kif ingħata ma kienx skont il-liġi u allura astjerejna fuq dak il-punt. Ġifieri vera illi n-nies ta' Trig jgħidu smani jgħidu votaw kontra l-inżejnu. Le, ma votajniex kontra l-inżejnu, anzi ridna minn qabel sa Marzu biex nibdew niddiskutu fuq din il-sitwazzjoni. Imma le, ma naċċettawx illi fl-aħħar minuta tinġib mozzjoni f'Novembru, f'nofs Novembru biex nagħtu dawn l-affarijiet bi proċeduri li ma kienux ta' sodisfazzjon għalina. Ġifieri hemm sitwazzjonijiet illi wieħed irid jidħol fihom, aħna mhux ta' kemm naqbdu u nifutaw kontra, mhux il-xakeġir tagħna, kif kien anke konsidera tal-Labor li votaw favur il-konsidera tan-Nazzjonalisti, ġifieri ivvotaw flimkien għal-ġid ta' residenti. Ġifieri li tiġi one fine day tajt l-ismani, għax inti ma votajtx il-mozzjoni mal-Partit Nazzjonalista, ifisser illi għamilt ħażin, le jista' jagħti il-każ li inti qiegħda fil-ħażin. Allura, nemmen illi l-atteġġament tagħna kien atteġġament aċċettabbli u mhux imur lilin mill-interess ta' residenti, anzi konna hemmhekk u votajna kif votajna għall-interess tal-lokalità, għall-interess għax l-aħħar mill-aħħar aħna nirrappreżentaw mhux il-partit tagħna biss, imma wkoll nirrappreżentaw ir-residenti li fl-aħħar tal-leġislatura ħajtuna rendikont.